It-tlieta filgħodu tħabbret it-tieni edizzjoni ta' Strina Crowdfunding li permezz tagħha se jinġabru l-flus għal Malta Community Chest Fund, ħabbar dan il-President ta' Malta George Vella waqt konferenza tal-aħbarijiet. Fil-fatt il-President Vella tenna kif il-pandemija kienet taxkil kbira għal Malta Community Chest Fund sabiex tkompli tiġbor il-fondi biex tkopri l-ispejjeż li parti kbira minnhom hija marbuta max-xiri tal-mediċini għall-kanċer. Hawnhekk il-President tenna kif xar il-Malta Community Chest Fund tonfoq madwar €1.5 miljun f'mediċini biss biex bekk din titla madwar 13 miljun euro fis-sena. Dwar dan il-President spjega kif il-mediċini żdiedu fil-prezz drastikament tant li 6 snin ilu biss, jiġifieri fl-2015 kienu jiswew biss mal-1 miljun euro fis-sena. Il-ispejjeż qegħdin jolew speċjalment fejn jidħlu l-mediċini tal-kanser, però ma nistgħux naqtaw qalbna, nafu li hemm barra hemm nies li sfortunatament milqutin minn ċertu mart u anke minn ċertu kundizzjonijiet soċjali li għandhom bżonn u għandu jingħatalhom l-għajnuna, u l-Community Chest Fund li hija kommessa li tagħmel dan. Din it-tieni crowdfunding se tkun qed tinkludi l-partiċipazzjoni ta' bosta negozji u gruppi kummerċjali kollha bil-metodi tagħhom ta' kif jiġbru flus għal dan l-għan nobli. Crowdfunding huwa wieħed mill-raġunijiet u wieħed mis-sistemi kif wieħed jista' jdur ma' dis-sistema li inti bla ma tkun qed tinduna meta inti tixtri prodotti jew tieħu servizz u tħallas xi ħaġa żgħira, dak l-ammont ma jaffettwakx wisq lilek, però meta inti mbagħad dawk inġabru kollha flimkien bl-eluf u l-għexieren tal-eluf ta' min jixtri u ta' min jieħu servizzi, jagħmlu lek somma mhux ħażin. Għal aktar informazzjoni u anke biex tingħata donazzjoni, wieħed jista' jaċċessa s-sit www.strinacrowdfunding.mt.